L-attività li markat it-tielet sena ta' ħidma din id-darba tal-Ministeru ta' Tonio Fenech saret fil-hangar tal-SR Technique. Din il-kumpanija li kellha tagħmel investiment qawwi f'pajjiżna kienet kostretta li tirrevedi l-pjani tagħha fix-xhur li għaddew u għadha ma bnietx il-hangar kbir illi kellha ppjanat. Iżda uffiċjali tal-kumpanija li tkellmu mal-medja illum assiguraw illi kollox ser isir kif ippjanat. Intant f'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Tonio Fenech fisser kif dawn it-3 snin kienu iddominati minn kriżijiet internazzjonali kbar li iżda, skont Tonio Fenech, pajjiżna rnexxielu jeleb. Qal li mhux vera li l-Maltin ma jħossux it-tkabbir ekonomiku li reġistra pajjiżna. Tonio Fenech tkellem dwar il-VAT fuq it-turiżmu li dwar qal li m'għandu l-ebda dispjaċir li żied din it-taxxa. Fl-isfond tal-Ajruport Internazzjonali Tonio Fenech qal illi fiduċjuż li jinstab pjan tajjeb għall-Air Malta li jerġa' jagħmilha vijabbli u tikkontribwixxi flus lill-ekonomija. Mistoqsi minn One News jekk il-Gvern u isser jerġa' jagħti għajnuna fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, Tonio Fenech ma tax risposta, iżda qal li għall-Gvern l-importanti huma l-impjiegi.